Bdejti xitwa u ħafna minna wara x-xogħol ħobu morru d-dar nitgezzu jew fis-salott jew inkella fil-kamra tas-sodda u noqogħdu naraw xi film jew inkella xi teleseries. Jekk intkom bħali u tħobbu taraw l-iktar teleseries mis-sodda u mbagħad tħobbu television kbir bħali, il-problema u meta mhux qed tużaw it-television, it-television jidher vera ikraħ fil-kamra tas-sodda mal-ħajt, kaxxa sowda, illum naraw soluzzjoni għal din il-problema. U jekk ngħidilkom tistgħu taħbu television ġo sodda. Le mhux taħt il-frix, imma ħa nurikom kif. Kif rajtu television jitla permezz ta' mekanizmu jiflaħ television ta' daqs ta' maximum ta' 42 inch. Jitla permezz ta' dan il-remote control huwa vera silenzjus u vera jitla malajġ fi m'hemm bżonn xi kwarta jew nofsija tistenna. Ukoll, kif nafu, televisions tal-lum iktar qed isiru wiraqa, iktar il-kwalità tas-sound qed tinżel. Allura ħasbu wkoll fis-speakers. Hemm inbuilt speakers ġo sodda li jekk meta tara xi film jew qed tara xi serje jkollok sound ta' kwalità għolja. Ukoll id-diżin tas-sodda hija magħmula mod li ma jidru wires imkien, il-wires huma kollha moħbijin ġol unit. Għandu wkoll kompartiment fejn tista' ddaħħal jew xi kaxxa tat-television jew xi DVD player jew anke xi PlayStation għal volja il-mara tiegħi ma tantx gost li ndaħħal il-PlayStation fil-kamra tas-sodda wkoll. U din is-sistema hija perfetta għal dawk in-nies li forsi fil-kamra tas-sodda tagħhom il-layout ma jħallix li jpoġġu television mal ħajt, forsi hemm xi bieb jew hemm xi gwardaroba, ftit is-sistema kieku issolvu dik il-problema wkoll. Biex inkomplu nżidu l-innovazzjoni fil-kamra tas-sodda, din il-komodina għandha inbuilt USB charging port. Ġifieri jekk ħanneħilsu bil-ħassil li jkollna dawk il-plugs kbar li jiġu fil-kaxxi mad-devices kollha, x'kull m'għandek tagħmel tqabbad il-USB cable direttament fil-port u inti mbagħad in-naħa l-oħra tqabdu fil-device tiegħek. Ukoll inbuilt fija din il-komodina fija LED strip light. Kull m'għandek tagħmel tmistin il-buttuna hekk tixħallek biżejjed dawl biex inti tista' tara fejn insejjer mingħajr bżonn li tixħal il-kamra kollha. Ukoll tista' tissettja l-intensità tad-dawl. U tinkwetawx is-sodda tiflaħ għal ċertu movimenti, ġifi tiflaħ da' sodda tradizzjonali. Suġġiriment minn naħa tiegħi, niżlu t-television qabel.